Nselmu l-kompir u nistedinkom għal video ieħor minn tiegħi. Kif naħseb qed tindunaw jidher li ħa nagħmel xi magic bil-kart tal-logħob. Issa, importanti li f'idejk ikollok 52 karta, jiġifieri 52 cards, tajjeb biex tagħmel dan it-trik. Issa jien ħa ndawar wiċċinaħa l-oħra u nażel tliet karti, tajjeb? Biex ma narawx ovvi biex inkadraw mbagħad. Mela, waħda, nejn, tlieta. Tajjeb, issa hekk hawn tliet karti. Issa jien ħamilhomkom il-karti u ndawru ċinnaħa l-oħra ovvja. Nisperaw li qed tarawhom kbir. Skużaw naqrab magħna. Nisperaw li forsi qed tarawhom jew tajjeb, orren nisperaw li tuhom sew. Għax jibgħu nara x'omrok jekk qegħdin quddiem l-iskrin jew le. Mela, tajjeb. Issa jien nitfaħħhom hawn dawk. Mela, waħda, tinejn, tlieta. Mela għandu. Hekk. Hekk u hekk. Issa. Mela għandek il-karti qegħdin hawn daw it-tlieta li suppost għażilt jien ma nafx x'huma. Mela, ħanaqbad issa dan ix-xogħol taqbad 10 karti u titfaħħhom hawn fuq quddiem din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawnhekk titfaħ 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. U 15 għaw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Issa għawnek titfa' tisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tajjeb, bħal għandek il-kart li jażilt. Għandek 10, 15, 15 u 9. Issa, naqbad l-ewwel waħda u nitfaħħa fuqgħu. Tajjeb, fuq net. Naqbad dan il-mazz. Niftħu minn fejn irrid, nitfa' dik hekk, dak hekk, u din nitfaħħa fil-qam. U dan narġa' nagħmlu l-istess, naqbad hekk, nitfa' hawn, nitfa' hawn, nitfa' hawn. Jiġifieri ħawwadt m'għandux fejn issa. Issa naqbad daw id-disa' li għandi u nitfaħħhom fuq daw. Daw li qegħdin taħt nitfaħħhom fuq daw u nibqa' sejjer hekk għall-kumplament. Issa ħaġa biex tinsew qabel ma tagħmel kompli. Li tot terba, 1, 2, 3, 4, un nitfawu ma' utaħt. Issa jien ħanibda nagħmel waħda il fuq l-ħar l-isfel, tajjeb, fuq l-ħar l-isfel. Issa forsi jekk trawni ma tantx naġġi l-ħbieb kumpatuni għax jiena m'tantx jiena mitħeta l-karti tal-lok. Jiena qed nagħmilkom il-magic biex nintenternjakom proprja mhux biex nurikom kemm jien kapaċi nilabbi l-karti tal-lok, għax jien dilettant ma nagħmel jien ħafna tagħhom daw. Aktar niżhom biex nagħmel xi tricks. Issa importanti li jiżommu n-numri eżatt meta tgħoddu, għax dik importanti ma tgħoddux sew. It-trik mussir nix il-kombi, poi jiġikom ħażin. Tajjeb, issa naqbad daw fejn kien il-wiċċ u nelminhom. U narġa' nagħmel l-istessa, tajjeb, hekk, dejjem tibqa' sejjer hekk. L-importanti li s-segu meta tgħoddu, dik importanti, għax m'għandek ċans li ħadd iġik tajba. Jiena nħobb naqsam tricks wa dak liku, tajjeb. Ma ovvja xi ħadd jorbotni bis-sigri li jgħid li l-maġiku biex ma turiħx. Nista' nrih ovvja mbagħad. Ma dam maqalli ħadd u ħanejdulkom kif inhu. U narġgħu l-istessa, tajjeb. U nemaw daw u jibqa' daw il-karti mela l-istess. Issa hawnhekk baqa' tliet karti. Tajjeb. Issa daw it-tliet karti li baqa' suppost huma dawk it-tliet karti li rajtu intom fil-bidu u jien ma rajthomx. Għażil tajjeb, suppost huma jkunu jekk għoddejt sew. Issa intom tidu taraw jekk hux tajbin jew jekk irnexxi xi trik, għax jiena ma nafx kienu l-karti. Daw kienu bi pali stajku, għandek it-tmieni għaw, nara sew, għandek il-kej, għaw, u din. Issa jekk it-trik irnexxa
o ġifieri pass pjaċi tajt il-karti. Imxi fuq il-passi tiegħi u għandi rnexxilkom. L-importanti li tgħoddu kif qed tilkom jien ħbieb. Grazzi ħbieb tal-li rajtuni. Jiena kif qed tilkom ma nafx jekk rnexxix jew qed irid nara l-video biex inkun ċert. Nispera li rnexxa. Ciao u good night il-kulħadd.